Il-ħamis fil-għaxija ġiet organizzata l-ewwel ċerimonja ta' gradwazzjoni fl-Università tal-Ġordaniżi li tinsab fil-Baċir numru 1 f'Bormla. Kollox, kważi 5 snin wara l-ftuħ uffiċjali tal-Università, gradwaw biss 22 student meta suppost fl-ewwel sena tagħha din l-Università kellha tilqa' mal-1000 student. Madankollu fl-2017 din l-Università kellha 15 il-student biss. Fl-2015 l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien saħaq illi la darba timtela l-Università f'Bormla, il-Ġordaniżi kellhom jiftħu l-Università tagħhom fl-art ta' Żonqor f'Witilajn fejn f'4 snin dawn suppost kellhom jilqgħu mal-4,000 student fatt illi jidher għadu ferm il-bogħod milli jseħħ. Fil-waqt li 3 snin wara Muscat kien biddel id-diska u sostna li jekk il-mira tal-4,000 student ma tintlaħaqx din id-darba fl-2029, 8 snin oħra, l-artijiet jiġu irritornati lill-Gvern Malti. Tul din iċ-ċerimonja li saret il-ħamis f'messaġġ irrekordjat, il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana faħret li 22 student li gradwaw fil-waqt li ħeġġithom joħolmu. Sissa madankollu l-ħolm u l-wedi li għamel il-Gvern Laburista tul dawn is-snin brabta mal-Università ta' Sadin jidher illi għandhom il-bogħod bużi oħra illi għad-dannu tal-poplu Malti u Awċi qed infaqa' f'wiċċ il-Partit Laburista.